Żmien ta' ferħ u tbatija aktar minn darba iġib il-membri tal-familja aktar viċin ta' xulxin. Iżda fil-każ ta' Suor Maria Anna l-istorja tieħu xejra differenti. Kif minkejja li oħta tinsab marida b'kanċer hija ma tistax iżżura. Dan għaliex Suor Maria Anna hija soru Tereżjana tal-klawsura u għaldaqstant ma tistax toħroġ mill-kunvent. Suor Maria Anna kelmet lill-oħta fuq it-telefon u spjegatilha li minkejja li ma tistax iżżura hija tinsab viċin tagħha. Kull ma l-bira kellimta fuq it-telefon tal-isptar. Qalt li qed tilha Carmen jien kull ma nista' nagħmel għalik nitlob għalik biss. Qalt li l-iktar ħaġa li tista' tagħtini. Il-vokazzjoni ta' Suor Maria Anna hija kbira. Kif kienet lesta tissagrifika li tgawdi mumenti sbieħ bħat twelid ta' huwa żgħir. U tlajt indoq il-mota ta' San Giuseppe wara spiċċajta għad bil-qeda fuq it-tarax tal-kampnar nibki. Naf li għandi hija, u badda skemm nħobbu mitfajjid, naf li għandi hija għadu kif tbidet u ma nistax naraħ. Imma stqarret li l-aktar mumenti diffiċli huma dawk ibsin bħal-mewt tal-ġenituri u bħal-marda toħta. Mumenti fejn soru tal-klawsura ma tistax tkun ma' ġenbhom biex tagħti s-sapport tagħha. Dejjem tistenna li ħajdulek ħażin jew hekk. Allura ngħid ħajajtuli għax biex jgħiduli li waslet jew hekk. Dispjaċik bil-fors ħoss ir-rabta tal-familja tibqa' taħi. Id-dem qatt ma jsissem jgħidu. Minkejja dan, iċċerta li t-talb tagħha u taħuta fil-kunvent huwa importanti għaliex dan jinstema' u jagħmel differenza. Din il-ġrajja u oħrajn dwar il-ħajja fil-monasteru ta' Santa Margherita f'Bormla se jkunu qed jixxandru fil-programm Monasteru fuq 1.